Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti qal il-pieni għal min jinstab ħati ta' traffikar tal-bniedem għandhom jiżdiedu biex jiservu bħala deterrenti kbar għal kriminali. L-iktar vittmi komuni ta' traffikar tal-bniedem jinkludu fost oħrajn nisa vulnerabbli, tfal u foqra. Jekk ħanajdu li s-servizz tagħna jiswa 30,000 għal kull persuna, jekk aħna badna, aħna assistejna 4 persuni illi inqabad minn it-traffikum, mela il-penali għandha tkun ta' 4 darbit tal-30,000 120,000 għal kull sena u kull ġurnata li ndumu nagħtu s-servizz. Fil-Jum Internazzjonali kontra traffikar tal-bniedem, is-Sur Grixti fisser il-Korp tal-Pulizija bħala ħolqa importanti fil-ġlieda kontra traffikar tal-bniedem. Is-Sur Grixti refera għal proġett tal-FSWS bl-isem ta' New Beginnings li fost oħrajn jinkludi residenza li tessa sa' 9 persuni. L-ewwel ħaġa li nagħmlu naraw kif inġibu il-karti tagħhom kollha norder għax dawna meta jaslu hawnhekk bħala vittmi joħdulhom anke l-passaport tagħhom. U mbagħad ngħinuhom isibu impjieg skont ir-regolamenti u anke dawk li jixtiequ jmorru lura ngħinuhom jerġgħu jistabbilixxu ruħhom f'pajjiżhom. Aħna għandna safe house illi darba tkun iffinanzjata mill-proġett. Ġeneralment li jiġri huwa il-pulizija jkunu qabdu lit-traffikanti u ovvjament iridu post fejn jistgħu jirrisjedu l-vittmi sabiex dawna ma jibqgħux taħt idejn it-traffikanti. Is-sena l-oħra biss l-Aġenzija Appoġġ kienet taspalla l 38 vittma ta' traffikar, kif spjegat id-direttur tal-Aġenzija Appoġġ Grazzjella Castillo. Għajnuna psikoloġika wkoll anke nakkumpanjawhom meta jkollhom il-qrati pereżempju, illi inti jkollok is-social worker li qed takkumpanja lill-vittma u tipprepara għal kawżi li jkoll anke biex tixhed ukoll kontra il-perpetrators li jkunu ġabbuhom hawn Malta. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mill-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon li ddeskriva traffikar uman bħala l-iktar forma ta' traffikar gravi u qablu mal-iskjavitu. Il-Ministru għal-Fondi Ewropej Stefan Drinzo Azzopardi qal li dan il-proġett qed isir b'investiment ta' aktar minn €1,000,000 f'fondi Ewropej. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg fissret kif il-kriminali qed jużaw l-intelligenza artifiċjali biex iwessaw l-operat tagħhom. Qalu li kulħadd għandu jitkellem jekk jissuspetta li hemm każ ta' traffikar uman. In-numru tal-emerġenza huwa 179 u jaħdem 24 siegħa kuljum.